Shanghai Electric Power, il-Gvern Malti u l-Ene Malta għal u tranzazzjoni finanzjarja bejnietum u l-Kumpanija ċiniza mlet pagament ta' 250 miljon euro l-Ene Malta. Dan i fisser li minissa l-qoddim se jitħlu fisseħ obligi u responsabiltajiet kontratuali bazi tal-ftejim bejn il-Gvern Malti, l-Ene Malta u Shanghai Electric Power. Ftejim li kien iffirmat firmat fit 12 diċembru il-li Il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi spiega li issa li ġew assenjati l-isma il shanghai Electric Power Malta Limited dawn se jkunu qed jappuntaw żewġ diretturi bil-konklużjoni ta' dan il-ftim l-Enemalta se tkun tista' tħares il-qudiem. Il-ministru zid li minn kumpanija mifnija bid-dejn b'nuqqas investiment fid distribuzzjoni u dipendenti fuq iż tal-ġenerazzjoni tal-elettriku se tinbidel għal waħda b'opportunitajiet imsejsa fuq finanzi sodi l-eliminazzjoni tal-aktar żjut li nnitsu u investiment barra minn xtutna. Dan kollu maġiġ biexej, dan ġi permetz ta' tim li ħadem li l tundin dawn l-axħar 15 dan il-rizultati li ksibna tul din is-sena u għasġira li nagħlqu s-sena bit-tajja biex ngħidlek dan il-fondi li daħlu, it jagħmlu lil kuraġġ biex is-sena dieħla nerġu' nagħtu sena intensiva u mimlija ħidma biex niksbu ta' riżultati għall-poplu Malti